Fl-aħħar 3 snin is-suġġett tal-etika sar aktar popolari mal-istudenti. Dan hekk kif matul l-aħħar sena skolastika kienu 1094 student f'livell sekondarju li jażlu s-suġġett tal-etika minflok dak tar-reliġjon. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo spjega li min-naħa tagħhom il-ġenituri jixtiequ li t-tfal tagħhom jitalmu ż-żewġ suġġetti. Aħna nixtiequ li aktar tfal ikollhom formazzjoni tajba li mhux sempliċement jistudjaw suġġetti akademiċi, imma wkoll il-ħiliet u l-valuri li għandhom bżonn għal ħajja tal-lum u ta' għada u l-etika huwa wieħed mis-suġġetti li jgħinhom jiksbu dan. Mill-iskejjel ta' madwar Malta b'total ta' 505 student kienu l-istudenti tal-Kulleġġ Santa Clara li jinkludu l-iskejjel ta' Pembroke, San Ġiljan ta' Slima u tal-Gżira li jażlu l-aktar dan is-suġġett. B'dan il-kulleġġ kien segwit minn dak ta' Marija Reġina li jinkludi l-iskejjel tal-Most tal-Melliħa u San Pawl il-Baħar, hekk kif kienu total ta' 351 student li jażlu l-etika minflok ir-reliġjon. B'dan is-suġġett qed jiġi mgħallem minn għalliema li nagħtaw it-taħriġ neċessarju. Aħna għandna arranġament mal-Fakultà tal-Edukazzjoni fl-Università biex l-għalliema li se jgħallmu l-etika jkollhom it-taħriġ u l-formazzjoni meħtieġa biex minn barra li jkunu kapaċi jgħallmu dak li diġà ġew ippreparati għalih, ikunu kapaċi wkoll jitgħallmu l-etika fejn hemmhekk hija metodu ta' kif issaqsi l-affarijiet, kif tiddiskuti l-affarijiet u teħtieġ preparazzjoni għalih. Taħriġ li wassal biex dan is-suġġett fis-sena skolastika 2017-2018 jiġi offrut f'aktar skejjel fosthom fl-iskejjel primarji tan-Naxxar, il-Gargur, San Ġwannu, Santa Venera u kif ukoll f'numru ta' skejjel medji fosthom dik ta' Birkirkara u tal-Ħandaq u kif ukoll fl-Iskola Nazzjonali tal-Isports.